Malta kompli tittejjeb il-kompetittività tagħha bl-aħħar rapport tal-Forum Ekonomiku Dinji jikklassifika lil pajjiżna fi 38 post minn 137 pajjiż f'dak li huwa magħruf bħala l-indiċi tal-kompetittività. Dan ir-riżultat ifisser li Malta avvanzat żewġ postijiet oħra mir-rapport tas-sena li għaddiet li kien ikklassifika lil Malta fl-40 post. Dan wara li diġà kienet għamlet avvanz ta' 8 postijiet oħra fuq is-sena ta' qabel. Ir-rapport tal-Forum Ekonomiku Dinji juri li Malta klassifikat qabel membri oħra tal-Unjoni Ewropea, fosthom l-Italja, il-Portugal, l-Slovenja u l-Kroazja. Il-Forum Ekonomiku Dinji jkejjel il-kompetittività fuq 12 fattur, fosthom l-istituzzjonijiet, l-infrastruttura, is-saħħa, l-effiċjenza fis-suq, it-teknoloġija, l-innovazzjoni u l-edukazzjoni u t-taħriġ, b'Malta teċċella propju f'dawn l-oqsma. Fil-fatt, Malta kisbet pożizzjonijiet tajbin fl-oqsma tal-edukazzjoni u t-taħriġ, l-effiċjenza tas-suq tax-xogħol, is-sofistikazzjoni fin-negozju u l-innovazzjoni. Il-wirja ekonomika ta' Malta waslet ta' tnaqqis fid-dejn u d-defiċit tal-pajjiż u għal żieda fit-tfaddil. Ir-rapport wera wkoll li pajjiżna kellu titjib sinifikanti fil-parteċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol, b'riżultat tal-miżuri li daħħal il-Gvern fosthom iċ-childcare bla ħlas. B'reazzjoni, il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona qal li r-rapport tal-Forum Ekonomiku Dinji huwa fost l-aktar pubblikazzjonijiet irrispettati fid-dinja tan-negozji. Qal li dan iħeġġeġ aktar lill-Gvern biex ikompli jagħmel bidliet pożittivi u biex ikompli jtejjeb il-pożizzjoni ta' Malta fl-indiċi tal-kompetittività. Dr. Cardona saħaq li l-Gvern jibqa' impenjat biex ikompli jindirizza l-isfidi li qed għandu pajjiżna, fosthom li jkollu ħaddiema aktar imħarġa fis-suq tax-xogħol.